tasbu bis-swit il-qronfon kif tbatti x-xemx sajfija daqet mota Inselmilkom. Huwa ta' pjaċir għalija li nilqakom għall-ewwel episodju mit-tieni sensiela tal-programm Etimoloġija. Nirringrazzjakom tal-interess kbir li urejtu f'dan il-programm u proprju għalhekk li iddeċidejna li nerġgħu nkunu magħkom. Għal min qed jingħaqad magħna l-ewwel darba matul dan il-programm nitilqu vjaġġ lura fi żmien ma' kliem, idjomi, wil, espressjonijiet u saħansitra ismiet ta' tjur, ħlejja, pjanti u postijiet biex nifhmu aħjar l-oriġini tagħhom, jiġifieri minn fejn ġej il-kliem li aħna nużaw ta' kuljum. Fi kliem sempliċi, dan il-programm ma jaqafx biss ma' definizzjoni ta' kelma jew espressjoni iżda jinżel aktar fil-font, jasal għall-oriġini u jistħarreġ kif it-tifsir jinbidel ma' żmien. B'dan il-mod mhux biss inkunu qed nifhmu aħjar dak li nkunu qed ngħidu, imma nkunu qed nifhmu wkoll kemm il-lingwa hija ħajja u sabiħa, kemm hija tan-nies u kemm tinbidel biex taqdi wkoll l-eżiġenzi ta' ġenerazzjonijiet differenti. Ħafna drabi se nkunu qed niftħu wkoll tieqa ċkejkna fuq l-istorja tal-pajjiż għax ħafna minn dan il-kliem u l-espressjonijiet jirriflettu l-ħajja li kienu jgħixu mis-sirjietna. Tul il-programm se nkunu qed nagħmlu dan bl-għajnuna ta' professuri tal-Malti u esperti oħra minn oqsma varji. Iżda mhux se nħallikom aktar bil-kurżità. Se neħodkom mill-ewwel għall-ewwel kelma ta' din il-ġimgħa. L-ewwel kelma li għandna likom illum hija ngħixu. Hija kelma komuni li nużawha ta' spiss biex nirreferu għal xi ħadd li jkun kwiet, artab, qisu rrieqed blaħila u anke xi ħadd li jkun timidu, jiġifieri jistħi ħafna u għalhekk jingħalaq għalih waħdu u joqgħod kwiet. Fil-fatt ġieli nirrepetu dan it-terminu biex jidħol ukoll fl-espressjoni bħal meta ngħidu ngħixu imma tafx fih, jiġifieri kwiet ħafna imma jagħmel minn taħt. Jekk nitilqu vjaġġ lura fi żmien ma' din il-kelma se nsibu l-oriġini tagħha fil-lingwa Qarbija u anke f'dik Latina. Mhux dejjem nistgħu nkunu ċerti minn fejn ġejja. Nibdew bl-ewwel teorija. Interessanti li fl-Arbi dan in-nom għandu tifsira kompletament l-oppost, jiġifieri tirreferi għal xi ħadd li huwa b'saħħtu. Dan xuri. Juri li x'aktarx il-bidu tat-tifsira Maltija bdiet b'ton sarkastiku biex tfisser l-oppost ta' dak li nkunu qegħdin ngħidu. Ma' żmien dan is-sens sarkastiku ntilef u baqgħet biss it-tifsira opposta. Dan mhux xi fenomenu rari u hemm ħafna kliem ieħor fil-Malti li daħal b'ton sarkastiku sakemm dan is-sens ikun intilef kompletament tal kollox. Seracino Inglot jgħid li l-kelma tista' tkun ġejja wkoll mit-Taljan nexxio, jiġifieri nexxi li tinsab fl-idjoma fare il nexxi, jiġifieri ta' parsi ma jafx, u l-kelma nexxio fl-idjoma qadima fare del nexxio, jiġifieri għamila tal-injorant, għamila ta' birruħu ma jaf xejn. Fil-fatt jista' jkun li din il-kelma ġejja wkoll mill-Latin u tfisser xi ħadd injorant, jiġifieri xi ħadd li mhux marraf jew konxu dwar xi ħaġa. Dwar din il-kelma se nitkellmu mal-Professur Charles Briffa li se jagħtina aktar informazzjoni u fosthom se jispjega għaliex ikun hemm kliem bħal ngħixu li diffiċli ngħidu eżatt x'inhu l-etimoloġija tiegħu. L-ewwel nett ngħixu tfisser xi ħadd li huwa daqsxejn kwiet sewwa u qisu ma jafx jaqbad jagħmel. Interessanti però li ngħixu x'aktarx illi ġejja mill-Arbi ngħixu. All right? Imma dina tfisser b'saħħtu fl-Arbi, allura x'inhu jiġri x'hemm x'ġara. Bħal dejjem u l-Malti jagħmel bħal lingwi oħrajn jaddatta il-kliem illi hu jieħu anke mill-lingwi oħrajn skont il-qadiet tiegħu. U allura minn b'saħħtu sewwa dina ġiet xi ħadd qisu rrieqed, qisu blaħila ngħixu. Hemm sens differenti. Però hemm teorija oħra illi tajt illi dina ngħixu jista' jkun ukoll illi ġejja
mit-Taljan li ħada mill-Latin mill-verb nexxire, illi tfisser ma kienx jaf. U hawnhekk qisu joqrob daqsxejn is-sens għax innajxu qisu dak illi ma jkunx jaf xi jrid jagħmel għalhekk ikun ngħixu. Fil-Malti ngħixu għada qawwija, għandna nużawha ħafna sewwa, tantu hekk li ġieli nużawha aħna wkoll bħala avverbju u nirrepetuh ngħixu taf x'fieħu. Ġifieri jagħmel affarijiet minn taħt, ma jidher kwiet. Hemm dik is-saħħa tal-użu tal-kelma fil-kelma ngħixu. Kif għadt l-etimoloġija tagħha hi daqsxejn mhijiex eżatta. Issa aħna il-problema tagħna bħalma jafu telespettaturi hija li ma tantx għandna dokumentazzjoni, żgur li m'għandniex dokumentazzjoni bil-Malti li tkun qadima. U anke kieku stess kellna, ma naħsibx li xi ħadd kien se jikteb il-kelma ngħixu f'xi dokument, ftemna, waħda. It-tieni le dak llum ngħixu hija aktar fuq livell kollokjali milli jiġifieri fuq livell informali milli fuq livell formali. Fit-tieni parti tal-programm tal-lum se nkunu qed immorru f'lokalità jew inkella aħjar b'żona li tagħmel parti kemm ma' bil-Kirkara, Ħall-Qormi u anke Santa Venera. Mhux l-ewwel darba li f'dan il-programm ħarisna lejn ismiet ta' postijiet, lokalitajiet, irdumijiet u saħansitra bajjiet. Rajna kif ħafna minn dawn l-ismiet jiftħu tieqa' ċkejkna kemm fuq momenti partikolari fl-istorja ta' dawn il-gżejjer u anke fuq il-ħajja li kienu jgħixu mis-sirjietna. Uħud minn dawn l-ismiet intesew forsi anke għax wasfru xi villaġġi, imma oħrajn waslu sa għandna u nużawhom anke jekk ftit li xejn nistaqsu lilna nfusna għaliex post partikolari ikun jismu hekk. Illum se nkunu qed immorru fiż-żona tal-Imrieħel. Kulħadd jaf fejni. Ftit li xejn huma dawk li jgħixu fl-Imrieħel għax bażikament hija żona industrijali, batta fabbriki u anke showrooms kbar. Naddu minna minħabba l-bypass u issa jolqtu għajnejna t-torrijiet li telgħu f'nofs din iż-żona. Qalb il-ġen ta' din iż-żona ftit li xejn insibu ċans naħsbu fuq l-isem tagħha. Iżda jekk nifqu ftit biex nifhmu l-etimoloġija wara l-isem ta' din iż-żona, bi ftit ħsieb mill-ewwel nindunaw li l-isem jirreferi għal żmien meta il-ħajja kienet aktar kwieta u f'din iż-żona ma kienx hemm bini, toroq jew traffiku. Fil-fatt, din iż-żona la fija tlajja u lanqas inżul u għalhekk kienu jiltaqgħu ir-raħħala bl-imrieħel tagħhom meta kienu joħduhom jiraw. Kienet żona li tħaddar ħafna u għalhekk kien il-post ideali fejn ir-rajja mill-irħula tal-madwar kienu jmorru bil-merħliet tagħhom. Għal darb'oħra mela qed naraw kif isem ta' lokalità qed jiftaħ tieqa fuq il-ħajja li missirijietna kienu jgħixu. Iżda dwar dan se nħallu f'idejn l-istoriku Mario Coleiro. L-Imrieħel huwa post li jekk biftit ħsieb tinduna li dan huwa post fejn jintaqgħu il-merħliet. L-Imrieħel kienet biċċart pjuttost lixxa m'hemmx xogħlijiet u m'hemmx widien fejn kienet ħaddar ħafna, allura kien post fejn kien tajjeb biex jiraw. Fil-fatt fil-viċinanzi tal-Imrieħel hemm post jismu Ħall-Kaprat. Kien hemm raħal jismu Ħall-Kaprat, issa kaprat ġejja mill-kelma kapra, bit-Taljan hija naġa. Allura għandek il-post fejn l-Imrieħel, fejn kienu jlaqqgħu l-Imrieħel biex jiraw nistgħu ngħidu l-bdiewa u r-raħala u mbagħad jerġgħu jieħdu l-Imrieħel tagħhom lura. Kien post imdawwar bl-irħul għandek bil-Kirkara, Ħall-Qormi, Ħall-Balzan, Ħattar, tiġifieri għandek din iż-żona fejn l-Imrieħel kienu jintaqgħu. Mill-Imrieħel niġu fit-tmiem dal-episodju tal-programm Etimoloġija.
Qed taraw kemm napprezzaw aktar il-lingwa tagħna jekk nifqu ftit u nħarsu sew lejha u mhux sempliċiment nifqu mat-tifsira? Dan huwa dak li dejjem għamel dan il-programm u hekk se jkompli jagħmel. Inħeġġukom biex tibqgħu issegwu dan il-programm u xerduh ukoll ma' sħabkom biex flimkien napprezzaw aktar din il-lingwa li lilna tagħtina identità, il-lingwa tagħna l-Maltin. Sakemm nerġgħu niltaqgħu, saħħiet. Tasbu bis-swit il-ronfon kif tbatti x-xemx sajfija